L-Awtorità Maltija l-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur, l-MCCAA, sesseħħaħ l-opera tagħha f'Għawdex bil-ftuħ tuffiċċju ġdid mifrux fuq 220 metru kwadru. Dan il-proġett se jwassal biex l-impjegati Għawdxin li jaħdmu Malta ikollhom l-opportunità li jaħdmu Għawdex. Dan fil-waqt li jinħolqu opportunitajiet ta' impjiegi ġodda f'Għawdex stess. Il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana saħqet li b'dan il-mod qed titwettaq il-weda li jinħoloq iżjed xogħol f'Għawdex għall-Għawdxin. Bil-preżenza ta' l-awtorità jkunu jistgħu jingħataw iktar servizzi li minnhom jista' jgawdi ċ-ċittadin minn Għawdex stess. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Konsumatur, Deo De Battista, saħaq li minn dan l-uffiċċju l-ġdid tal-MCCAA se jgawdu kemm il-konsumatur Għawdxi, il-ħaddim Għawdxi kif ukoll l-industrija Għawdxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.